Il-festi tal-miliet ta' din is-sena se jkunu tal-aħħar li matulhom se tkun ħadmet il-Power Station l-antika ta' Dellimara li simili ħafna għal dik tal-Marsa. Id-Dellimara 1 bdiet taħdem fl-1992 madwar 24 sena ilu. B'hekk dan ifisser ukoll li dan kien l-aħħar miliet li l-enerġija elettrika f'Malta kienet ġejja mill-ħruq taż-żejt heavy fuel oil. Dan għax meta fi ftit ġimgħat tibda topera l-Power Station ġdida bil-gass naturali, l-Enemalta se tkun qed titfi u iżżar mal-impjant Dellimara 1 biċ-ċumnija tiegħu b'kollox u twaqqaf darba l dejjem l-użu tal-heavy fuel oil f'Malta. Anke l-Power Station magħrufa bħala tal-BWSC se taqleb għal gass, kif spjegat l-Inġinier Rosemary Manġon li taħdem fis-sezzjoni tal-manutenzjoni. Ifissret kif bħalissa għaddejjin it-tħejjijiet għar-realtà ġdida. Ifimni palissa għaddejjin minn ċertu training u courses għal-gass, għax aħna hija l-ewwel esperjenza tagħna li ħankunu qed naħdmu bil-gass. Xogħol għaddej fuq l-impjant tal-D3 inqelbu 4 magni u issa ħajsir il-commissioning tagħhom. Mbagħad jibdew l-4 l-oħra. Fil-Power Station Dellimara 1 hemm madwar 50 ħaddiem li jekk kif jingħalaq l-impjant is-sena d-dieħla se jingħataw responsabbiltajiet ġodda. Dan kif ġara meta ngħalqet il-Power Station tal-Marsa. U waqt it-trasformazzjoni biex l-Enemalta tinbidel f'kumpanija effiċjenti u sostenibbli, ebda ħaddiem tal-Enemalta mhux se jispiċċa bla xogħol f'dawn l-iżviluppi.